Kienet din lajta minn dawk preżenti li dwiet f'Marsa Skala is-sibt wara nofsinhar, hekk kif għadd ta' persuni niżlu bis-swit il-bajja ta' Marsa Skala meqjusa bħala wieħed mill-uniċi spazji miftuħ li baqalhom ir-residenti. Dawn il-persuni niżlu jipprotestaw kontra r-reba tal-ftit wara l-pjan li jsir parkeġġ enormi għal jottijiet. Din kienet it-tielet protesta kontra l-proġett tal-jott marina f'Marsa Skala fi żmien tliet ġimgħat. Dawk preżenti għal din il-protesta saħħu li dan l-ispazju miftuħ huwa vitali għas-saħħa, ir-rekreazzjoni, l-attivitajiet kulturali, l-ambjent naturali u l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fit-tmiem din l-attività, bosta minn dawk li kienu qed jipprotestaw qabżu jomu. Dan sabiex jgħaddu messaġġ li la darba ssir il-jott marina l-hawn f'din iż-żona mhux se jibqa' possibbli. Dan fost attivitajiet oħra li jkollhom ikun sagrifikat minn dan il-post jekk issir il-marina. Sissa l-awtoritajiet baqgħu għal kollox jinjoraw l-għajta tar-residenti tant li baqgħu għaddejjin bil-pjanijiet. Bil-Ministru jinborġ jgħid li l-marina hemm bżonna għax min għandu l-jozz m'għandux fejn ipoġġihom. Kien għalhekk li fl-aħħar tal-protesta saret talba lill-Prim Ministru biex irreġġa' lura dan il-proġett sa tnejn li ġej u jekk dan ma jsirx, ir-residenti u dawk li għandhom għal qalbhom din iż-żona mhux se jibqgħu sikta.